Wara li x-xahar li għadda l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ħabbar li f'Novembru 2015 pajjiżna kellu l-inqas rata ta' qatt sa mill-1980 lil hawn, is-sena 2016 se ġġib magħha aktar miżuri li jħeġġu biex aktar nies joħorġu jaħdmu. B'effett ta' miżura tal-budget mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena daħlu fis-seħħ it-tisħiħ u l-estensjoni tal-miżura tal-In-Work Benefit. L-In-Work Benefit kien beda jingħata s-sena l-oħra u huwa benefiċċju immirat għal dawk il-familji biż-żewġ ġenituri jaħdmu li għandhom tfal sal-età ta' 23 sena u li għandhom dħul baxx. Fl-ewwel sena tiegħu l-In-Work Benefit ingħata lil ġenituri weħidhom li jaqilgħu bejn 6,600 euro u 15,000 euro. Huma ngħataw 1,200 euro għal kull wild illi għandhom. Gawdew minnu wkoll koppji fejn iż-żewġ persuni jaħdmu u dħul tagħhom kien bejn 10,000 u 20,000 euro. Dawn ħadu 1,000 euro għal kull tifel jew tifla u hekk ser jerġa' jiġri din is-sena. Id-differenza hi li din id-darba il-benefiċċju se jkun estiż għal dawk fejn persuna waħda taħdem. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia fisser id-differenza b'din l-estensjoni. Ija sissa kellna In-Work Benefits għal koppji illi kienu jaħdmu u anke għal single parents illi kienu jaħdmu. Issa estendejnija għal dawk il-koppji fejn persuna wieħed biss qiegħed jaħdem illi ħajkunu qegħdin igawdu minn In-Work Benefit skont id-dħul tagħhom. U daw se jkunu qegħdin igawdu mhux biss mill-In-Work Benefit imma anke minn tnaqqis jew tneħħija ta' taxxa li huma jħallsu biex inkomplu ngħinu il-familji fis-saffi t'isfel. F'dan il-każ il-benefiċċju massimu se jkun ta' 150 euro għal kull wild u minn din il-miżura huwa maħsub li jgawdu madwar 3,700 familja. F'dal każ ħatkun qed tapplika għal koppji fejn persuna waħda minnhom taħdem għandhom it-tfal u jieħdu In-Work Benefit għal kull tifel u tifla illi huma għandhom. Ovvjament għandek limitu ta' dħul ta' dik il-familja li huma jaqalgħu u jkunu qegħdin igawdu mill-In-Work Benefit. B'dan il-mod ħafna mill-familji se jkunu qegħdin igawdu jew minn In-Work Benefit jew inkella mit-tnaqqis ta' taxxa jew inkella ta' tneħħija ta' taxxa.